Waqt kollegament telefoniku l-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela spjega kif is-sitwazzjoni ġeopolitika hija kruċjali minkejja l-fatt li kien hemm min mhux jifhem ir-realtà tas-sitwazzjoni. Għal kif huwa proprju meta tkun madwar il-mejda mal-istati membri l-oħra li tifhem ir-responsabilità li tmexxi f'mumenti sensittivi. Dr. Abela spjega wkoll li dawn ix-xhur se jkunu kruċjali biex jiġi nnegozjat il-Baġit Ewropew li se joħodna għas-snin li ġejjin. Għal kif l-2020 Gvern Laburista kien ġab l-akbar budget li qatra pajjiżna, hekk kif il-fondi Ewropej huma kruċjali f'pajjiżna f'kull settur. Spjega kif aktar kemm is-suċċess ekonomiku jkun kbir, aktar tkun diffiċli jinnegozja l-fondi Ewropej. Għandna tant jissarfu ġdid u tant għandna proġetti qudiemna li huma prospettati li għalhekk huwa kruċjali li nissiġillaw pakkett li jkun wieħed volumnus, jiġifieri jkun wieħed kbir, imma importanti minn hekk li jkun fl-areas illi l-aktar neħtieġuhom bħala pajjiż. Huwa tkellem ukoll dwar l-importanza tas-sovranità fiskali fejn l-Unjoni Ewropea ma timponix fuq pajjiżna. Saħaq li pajjiżna jrid ikun ippreparat sew u jeħtieġ li jkun hemm il-maturità u l-esperjenza fin-negozjar. B'rabta mal-immigrazzjoni irregolari l-Prim Ministru kien ċar li fil-waqt li jridu jiġu mħarsa drittijiet tan-nies, l-interess nazzjonali huwa essenzjali. Enfasizza l-politika mħadna minn pajjiżna jiġifieri dik tal-prevenzjoni ta' tluq mill-pajjiż tal-oriġini. Fil-waqt li dawk li jiġu f'pajjiżna legalment u ma jkunux tassew jeħtieġu l-ażil jiġu ritornati. Għal ukoll kif dak li jiġri barra minn xtutna jolqod b'mod dirett lil dan il-pajjiż. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar is-sentiment pożittiv għal sajf qawwi ta' turiżmu, kif ukoll qal li ħares il-qudiem għat-tkomplija tal-viżjoni brabta ma' riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir. Tem jgħid li issa pajjiżna jrid imur għal livell li jmiss hekk kif hemm il-kuraġġ għax-xogħol u rida li naslu. Dan fil-waqt li qal li ħares il-qudiem għat-tfassil tal-ewwel budget għal din il-leġislatura. Konvint li se jkollna xhur eċitanti ferm qudiemna li se jaraw lil dan il-pajjiż imur għal livell ta' kwalità li jmiss l-implementazzjoni tal-manifest int Malta ħalli naraw it-titjib fil-well-being tal-poplu tagħna dak it-target ta' 25% ta' titjib fil-benesseri tan-nies tagħna se naslu għalih għandna l-viżjoni, għandna d-determinazzjoni, għandna l-aċċa xogħol u fuq kollox għandna l-enerġija li naslu.